Hello. Hello. Merba. Merba lilkom. Jiena Desiree Falson. U jiena Victor Falson. U dan huwa Dinja Waħda Live. Aħna għalliema fuq il-programm Dinja Waħda ta' BirdLife Malta flimkien mad-Direttorat tal-Edukazzjoni. Is-suġġett tal-lum. Sibaq xejn issa. Is-suġġett tal-lum, fil-fatt ma tantx fih suġġett għax huwa varji suġġetti, għalhekk insemmejnieh kont taf. U ma xi affarijiet li forsi ħassejna li tajjeb li naqsmu magħkom, anke wkoll għax hemm xi ftit minnhom mill-affarijiet fil-programm tal-lum li huma proprju affarijiet li saqsejtuna intom stess biex nitkellmu dwarhom. U allura qed neħdu l-opportunità biex ninkluduhom fil-programm tal-lum. Tajjeb, nibdew? Nibdew. Nibdew bl-oġġett misterjus. Mela, kif nibdew is-soltu, nibdew b'xi nispera li r-reception hija tajba, x'qed titebteb daqsxejn illum. Bħas-soltu nibdew qabel ma nibdew bis-suġġett bil-feature tal-lum, nibdew b'suġġett b'xi ħaġa bl-oġġett misterjus, nieħdu xi ħaġa min-natura biex nħajrukom tippruvaw taqtaw x'inhi logħba żgħira u ħelwa li tallimna biex inħarsu daqsxejn iktar viċin lejn in-natura, niftħu daqsxejn għajnejn aħjar. Sintendi, bħas-soltu tistgħu tibdew talbatu t-tweġibiet tagħkom u ħanna mbagħad l-answer tiegħu ngħidulkom x'kien lejn l-aħħar tal-programm. Okej? Nagħtu ftit sekondi bħas-soltu, però intom tistgħu tibqgħu tiktbu u twieġbu u anke ssaqsu jekk tridu fil-panel tal-questions and answers li għandkom fuq il-lemin tal-iskrin. Mela, nistgħu. Okej. Soltu nistennew sakemm jibdew deħlin. Bonġu. Issa deħlin ħafna bonġujiet, ġifieri, bonġu kulħadd. U grazzi tal-li qegħdin isseguna. Sissa għadu ħadd ma qata' naħseb ħawadnihom vera darba. All right, dew deħlin it-tweġibiet. Forsi daqsxejn triki, forsi mhux. Okej, mela. Niġu għas-suġġett tal-lum li kif għedna mhuwiex proprju suġġett imma huwa ftit suġġetti imdaħħlin f'xulxin. Għalhekk semmejnieh kont taf. Mela hawnhekk għandna 4 ritratti ta' 4 affarijiet min-natura, annimali u pjanti. X'taħseb li għandhom l-istess daw li kelli nsaqsik? Mela, iva naf. Mela jien naħseb. Għandna fjura, għandna ħanżirlard u għandna. Jien naħseb li bejniethom da jagħmlu l-kuluri tal-qawsalla. Kuluri tal-qawsalla. U ejja, inti qatt rajt qawsalla griża skura bħal dak il-ħanżirlard li hemm isfel. Okej, Aħseb daqsxejn. Bat fajjara. Iva, alright, kollha għandhom ix-xniexel. Fjura għandha xenxiel. Gremxul għandha xniexel, subaj forsi. Ħanajt bunellu kieku bihom. Oħra. U inti battu li bil Ekku, ma tajt nixċa. Iva, alright, naf x'inhi. Aħna għax konnet nagħmlu fil-food chains, tal-lim tal-ġimgħa l-oħra. Mela daw kollha jieklu l-xulxin. Kollha jieklu l-xulxin. Ġifieri inti qed timmaġina xi ħaġa hekk ġifieri. Oops. Il-farfetta tikol il-pjanta, l-pjanta tikol l-ħalżillat. Insomma, ċirku. Life cycle. Naħseb aħjar tgħidli inti x'kellek f'moħħu. Ara, mela l-ewwel daw x'inhu daw wieħed huwa farfett, jgħidu l-farfett tal-fejġel. Fuq net imbagħad ħdejhem mill-widna tal-baħar, forsi għaraftuha bħalissa qiegħda bil-fjuri. Hija l-fjura nazzjonali ta' Malta. Taħta hemm ħanżirlard, dak li naraw komuni ġo xi qasrija jew taħt xi tapit jew s-soltu fejn hemm xi daqsxejn umdu jew daqsxejn dlam. U mbagħad hemm gremxula komuni ħafna fil-ġonna tagħna. Okej, li għandhom l-istess daw illi huma kollha endemiċi. Wow. Tax ġifieri kelma endemiċi, qed tfisser li daw l-affarijiet ara kemm huma hemm minnhom komuni, imma huma issibhom biss hawn Malta. Huma ssibhom imkien iktar fid-dinja. Meta annimali jew pjanta jkun endemiku jew endemika, tfisser li jgħixu f'ċertu post biss huma ssibhom imkien iktar. Ara kemm iktar irridu nibżgħu għalihom għax fid-dinja kollha qegħdin hawnhekk biss, irridu nibżgħu għalihom għax jekk nitilfuhom aħna jew bit-traskuraġni jew xi ignoranza, tkun tilfithom id-dinja kollha u mhux vera xi ħaġa li huma prezzjużi u rridu nibżgħu għalihom għad-dinja kollha. Dan huma 3 affarijiet oħra li huma endemiċi wkoll. Fuq ix-xelluk għandna
Dak li ngħidulu mużbih il-lejl. Dak kulta bħalissa tara minnhom flaxija kultant tara tikka żejra ħadra isu għandek bħal meta jkollok il-kamera tal-kompjuter mixewlek dak id-dawl żejr ħadrani fl-isfar. Dak huwa l-mużbih il-lejl u dak huwa endemiku għal Malta. Fil-fatt dak li hemm fl-istampa huwa r-raġel. Fil-fatt dak ma jixelx għax hija l-mara illi tixel. Fin-nofs għandna pjanta sabiħa ħafna anke bħalissa qiegħda bil-fjuri din dik ngħidulha sempre viva tgħawdex. U fil-fatt tisimha magħha għax tinsab biss qaqqas Malta di ma tinsab imma tinsab għawdex biss mid-dinja kollha. S'intendi f'xi postijiet f'Malta qed jikabbru anke f'ġonna u hekk u hija ħaġa tajba. Basta ma mmorrux naqtaw minnha mis-selvaġġ għax hija fil-fatt hija pjanta protetta. L-annimal fuq il-lemin li forsi hemm xi ħadd li qed jgħid ġurdien. L-għed ġurdien xejn. Dak mhuwiex ġurdien. Kif taraw għandu nieħru twil ħafna, dak huwa ħafna aktar żgħir minn ġurdien. Dak ngħidulu bugeddum, bl-Ingliż ngħidulu xru. F'Malta għandna speċi. U f'Għawdex hemm speċi oħra. Issa l-ispeċi ta' Malta hija komuni mad-dinja kollha. Imma l-ispeċi li hemm Għawdex issibu biss f'Malta, f'Għawdex, u anke f'Isqallija, stramba di, issibu f'Isqallija. Issibu f'Għawdex u bad f'Malta stess ma ssibux. Allura kif tiġri din, kif xi ħaġa ssiba hemmhekk biss, u aħna tant żgħar kif jista' jkun? Bl-Ingliż jgħidulu xru by the way dak xru. Okej, mhux mouse. Okej, ħaniġi għall-mistoqsija tiegħek. Hawnhekk qed naraw stampa tal-jumfant, tgħidulu mela issa wkoll hawn xi l-jumfant endemiku f'Malta. M'hawnx, imma kien hawn. U x'kellu speċjali dan il-jumfant? Dik il-qata xahar. Kien nanu. U hekk poġġejna bniedem ħdejh, mhux għax kien jeżisti dal-annimal fi żmien fejn kienu jeżistu jgħixu n-nies, però poġġejna ħdejh biex ħalli taraw daqs kemm kien annimal żgħir, kien fih qisu daqs kelb kbir, jew daqs pony żgħir. Okej, illum huwa extinct, m'għadux jeżisti il-jumfant nanu ta' Malta. Sinti qed li daw kif jiġu, kif issibhom Malta biss ġew mid-dinja kollha ntefgħu hawnhekk biex joqogħdu hawnhekk biex ikunu hawnhekk speċjali da. La qed nitkellmu fuq l-jumfant ħa naraw daqsxejn l-istorja daqsxejn tiegħu dan. Aħna kif tafu vera Malta hija gżira, anzi grupp ta' gżejjer Maltin u l-iktar art viċin tagħna hija Sqallija xi 100 kilometru l bogħod hija kollox baħar. Però mhux dejjem hekk kienet l-istorja, jekk immorru lura ħafna mijiet teluf ta' snin. Insibu li Malta u Sqallija darba kienu maqudin. Għaliex? Għax kien hemm ice age kbira, mhux il-film ta' ma ice age id-dinja kienet kesket, it-temperatura kienet kesket ħafna. U minħabba fekk ix-xita u x-xmajjar iffriżaw u l-baħar beda jixkien, beda jonqos. Tantu hekk illi meta baħar jitbaxxa Malta u Sqallija ġew qishom parti minn art waħda. Issa dak iż-żmien dak kien jisimha Malta u laqas kien jisimha Sqallija, ma kienx hawn nies biex jagħtu smijiet lill-pajjiżi u lill-artijiet. Però tistgħu timmaġinaw illi f'dik il-biċċa art bejn Malta u Sqallija u s'intendi Sqallija kienet maquda mal-bqija tal-Italja u l-Italja mal-bqija tal-Ewropa, ġifieri kienet biċċa art enormi ħafna, ġifieri annimal minn naħa ta' fuq tal-Ewropa seta' bil-kumdita kollha u bil-mixi jiġi anke hawn Malta. Għax kien hemm l-art bejnietna. Okay. U dak kien żmien fejn kien hawn ħafna iktar annimali differenti f'Malta, fl-art illumija Malta, milli kien hemm dak iż-żmien. Hawnhekk qed naraw isu l-istess stampa ma' mill-ġenb, taraw Sqallija fuq ix-xellug u Malta qiegħda qisha blata u għolja fuq il-lemin. U bejniethom baħar xejn, forsi hemm xi daqsxejn għadira, l-annimali kien joqogħdu jieklu madwar hawn ċrief u hippopotami u l-jumfanti u orsijiet ma qegħdux impinġuhom kollha da ma kellniex ċans. Però dawn huma kollha annimali li l-għadam tagħhom instab anke fl-erjen ta' Malta. X'ġara mbagħad? Meta t-temperatura tad-dinja bdiet tisħon u l-baħar reġa' beda tiela, il-Malta ftit ftit reġgħet saret gżira u li ġara li l-annimali li nqabdu li kienu qegħdin hawn Malta issa ma setgħux ikomplu jerġgħu jmorru bil-mixi lura lejn Sqallija u nqabdu fuq din id-daqsxejn ta' gżira. Dawk li baqgħu fuq il-bqija fuq naħa ta' Sqallija u l-Italja ma kellhomx problema kbira għax kif qed ngħidu kontinent kbir l-Ewropa tibqa' sejra u tkompli mal-Asja wkoll. Imma Malta hija spiċċa gżira u fuq gżira kemm tista' tiflaħ annimali kbar bħal il-jumfanti. Li ġara allura maż-żmien kemm tista' tiflaħ ġifieri toqol? Kemm tista' tiflaħ annimali li jieklu il-pjanti
biex jgħixu jibqgħu ħajjin. Annimal kbir, ara kemm irid kilogrammi ta' pjanti dak ta' weraq kuljum il-junfant li ġara ma' żmien li l-junfanti bdew jiġkienu. Ma' żmien ta' mhux l-għada jew wara xar snin, ta' ġifieri wara eluf ta' snin. U jiġkienu, sakemm saru nani. U x'jiġifieri jiġkien? Jiġifieri l-istess annimal? L-istess annimal ir-razza biż-żmien bdiet issir iktar żgħira, ħalli jkunu jistgħu għax l-annimali iktar żgħar minn oħrajn kienu qed isibu x'jieklu iktar mill-kbar. Il-kbar kienu qed imutu forsi bil-ġuħ. U dak li jinsertaw qed twildu żgħar, iktar kellhom ċans jibqgħu ħajjin. Ara biż-żmien ir-razza tal-junfanti li kien hawn f'Malta u anke hippopotami kienu nani. U baqgħu nani alla volja fuq fil-bqija tad-dinja li l-junfanti baqgħu kbar għax ma kellhomx il-problema ta' nuqqas ta' ħaxix mhux vera. U bekk saru issibhom Malta biss. Hemm gżejjer oħra fil-Mediterran ta' fejn jinstabu l-junfanti nani wkoll, imma terġa' razza differenti għax ma kinux l-istess bħal ta' Malta, għax forsi il-blat ta' Malta, il-ħaxix u l-tip ta' pjanti ta' Malta u d-daqs ta' Malta ġelek l-annimal jinbidel jiżviluppa b'mod differenti mill-bqija tad-dinja. U hemm isir endemiku annimal, speċjalment fuq gżejjer fejn annimali ma tantx jistgħu jidħaltu ma' annimali oħrajn għax imdawrin bil-baħar. L-annimali ta' dak il-post jibqgħu hemm u r-razza ftit tinbidel kemm fid-daqs, fil-forma u fil-kulur u tiġi differenti mill-bqija tad-dinja. Dan fil-fatt l-ewwel semmejna l-gremxula. Il-gremxula kontu tafu li gremxula hija endemika, ara kemm hija ħaġa komuni li tara gremxula anke fil-ġardini u fil-ġonna. Il-gremxula ta' Malta tinstab Malta biss. Fil-fatt kif tafu Malta mhux gżira waħda għax vera hija grupp ta' gżejjer ngħidhom il-Gżejjer Maltin. Il-gremxula ta' Malta issiba kemm f'Malta, kemm f'Kemmuna u kemm f'Għawdex. Però mbagħad hemm razza oħra li għandna ritratt tagħha hawn taħt. Illi taf fejn tinstab dik tinstab biss fuq gżira żgħira li hemm Għawdex fil-pont ta' Għawdex. Jgħidu l-ġebla tal-ġeneral. Hemmhekk biss. Probabbli xi darba il-gremxul meta kienet għadha parti mill-art, dik il-gżira kienet għadha tifforma parti minn Għawdex, il-gremxul kien qiegħed hemm u kien l-istess bħal bqija ta' gremxula ta' Għawdex, meta mbagħad saret gżira, il-gremxul li baqa' hemm inbidel. Mhux inbidel ħafna fil-forma, imma fil-kulur inbidel żgur. U l-istess ġara fuq gremxula oħra illi dik kienet tinstab fuq il-gżejjer ta' San Pawl, ngħidulhom Selmunett ukoll. Għaliex ngħid kienet tinstab? Għax sfortunatament minn xi snin law il-gremxula ma dix tidher hemmhekk ma deritx iktar, ġifieri probabbli saret extinct. U mbagħad forsi waħda mill-iktar famużi hija gremxula ta' Filfla. Illi għaliex jgħidula ta' Filfla għax tinsab fuq Filfla stess ta' fuq il-Filfla dik il-gżira żgħira li tara min-naħa tal-Blugrotto u naħa ta' Wied iż-Żurrieq. Fuq dik il-gżira kien mhux kien għad hemm tinstab gremxula u hija iktar waħda forsi differenti minnhom għax ikbar u hija sewda bit-tikki ħodor u għandha vera annimal sabiħ. Sabiħa ħafna. Issa kultant meta ma tantx għadek tismagħha din, imma kultant meta semmi il-gremxula ta' Filfla, issib min għadu xi ħadd jgħidlek hemmhekk mhux m'għandhom żewġ tidnieb il-gremxul ta' Filfla. Kif taraw minn dan ir-ritratt sabiħ ta' Tim tal-ħabib tagħna Tim Mikallef, il-gremxula ta' Filfla għandha demb wieħed sabiħ twil u jimma wieħed mhux tnejn. Il-ħrafa lejdut illi forsi gremxula illi għandha tnejn, illi għandha żewġ tidnieb jista' jkun kien hemm forsi xi sajjied xi darba kien qiegħed dak in-naħat u fuq il-ura gremxula hemmhekk li veru kellha żewġ tidnieb. Allura għalej mela il-gremxul ta' Filfla kollu b'żewġ tidnieb. Probabbli li kien ra huwa każ li kultant jiġri, intom tafu li gremxul hux vera, meta jiġri wara xi annimal iwaqqa' dembu biex dak l-annimal jinnaf xi attus jew da joqgħod jitgerbeb mad-demb għax id-demb jibqa' qisu ħajja għal ftit mumenti, sa tant il-gremxula tilħaq taħrab tkun tilfed dembha hija imma ma tilfitx ħajjitha. Issa kultant jista' jiġri li meta ikollha dan l-accident il-gremxula, id-demb ma jinqatax għal kollox jibqa' nofsu mwaħħal. U li jiġri il-gremxula tibda tella demb ġdid. Hawnhekk fil-fatt għandna ritratt mhux gremxula din hija wiża, insomma, kuġina tagħha, illi kien bagħtilna l-ħabib tagħna Manwel. Illi ġrala propju hekk, din il-wiża probabbli ġara wara xi qattus. Qiegħda skoss biex teqta' demba, id-demb ma nqatax għal kollox
U kif nafu il-Gramxur ġvera u l-Wuża itella temp ġdid. U bdiet ittella temp il-ġdid. Waqt li l-ieħor kien għadu mwaħħal. U spiċċat b'qisa b'żewġ tidnieb. Alright, probabbli seta' ġara xi ħaġa hekk fuq xi gremxula fuq filfla, forsi attakka xi annimal hemmhekk, xi seqri u xi ħaġa ma nafx annimali jistgħu jattakkaw. Anzi rnexxiela taħrab għaliex jekk ma nqatax temba. Żgur, kienet laki. Predatur baqa' hemm. Kienet laki. Alright, imma fil-fatt dawn normalment ikollhom demp wieħed, dak hawn daqsxejn skerz. Jorġ daqsxejn hekk. Alright, issa, dana semmejni qabel ukoll il-farfett tal-fejġel, xi ġmil ta' farfett. Dan il-farfett anke minn ma jkunx dilettant tan-natura, ma tistax ma tagħtix kasu, ma tistax ma jsaħħrekx, ma jġennek kif taraħ. Għax kbir, dak il-kuluri iswed u isfar jispikkaw ħafna bejnietom għandhom kuntrast qawwi. Allura dal-farfett ġibed dejjem l-attenzjoni ta' ħafna nies iktar minn friefet oħrajn. Issa lix ngħidulu l-farfett tal-fejġel, ngħidulu l-farfett tal-fejġel għax il-caterpillar tiegħu, il-dudu tiegħu, ix-xagħat tiegħu jiekol il-weraq tal-pjanta tal-fejġel. Ngħidulu wkoll farfett tal-bużbies. Għaliex? Għax ukoll il-pjanta tal-bużbies hija waħda mill-pjanti li jbit fuqha il-farfett tal-fejġel u tal-bużbies. Ħafna mill-friefet f'Malta msemmi għall-pjanta li jiekol il-xat tagħhom, il-caterpillar tagħhom. Imma kif edna l-ewwel dal-farfett tal-fejġel u tal-bużbies tantu popolari, tant jafu bih nies illi kulħadd beda jfaqqalu l-ismijiet l-ewwel hemm. U jgħidulu l-farfett tal-lira, jgħidulu l-farfett tar-reġina, għandu ħafna smijiet. S'issa ġbarna xi 18-il isem differenti tiegħu dan il-farfett. Propju għax huwa bil-Malti, propju għax huwa daqshekk popolari. Maħniex ħanġibu l-lista kollha hawnhekk, però ħanġibuha fil-fatt fil-kombinazzjoni fl-ixju li jmiss fil-ħarġa li jmiss tal-Kuttafa, il-magażin ta' Klab Kuttaf li minnkom intom membri taslilkom ftit ġimgħat oħra. Okay, hawnhekk qed naraw il-bajda tiegħu tal-istess farfett tal-fejġel jew tal-bużbies, qiegħed fuq werqa tal-bużbies, dan ġbidnieh xi ġimgħatejn ilu fil-ġnien. U kombinazzjoni rajnija tbit, din hekk indunajna. U ftit wara. Għax dik ras tal-abra kull ma fiha. Fuq kemm miżejra ma konniex ma nindunaw. Tistennew xi fiha xi daqsi ballun ta' table tennis ta' dik tikka. Fil-fatt imma mbagħad faqsu u minna dak il-caterpillar dak għandu xi 4 days hemmhekk. Kemm għandu komplikazzjonijiet kollox fiċ-ċokan. Sabiħ ħafna, il-pjanta tal-bużbies. Qed insemmu l-bużbies dik hija pjanta bil-fjuri, hemmhekk għandna s-satar, hemmhekk għandna l-fejġel, l-ewwel rajna ritratt tagħha mingħajr il-fjuri, hawnhekk qiegħda bil-fjuri, u hawnhekk għandna t-tulliera. Dawn huma 4 pjanti illi jgħidulhom aromatiċi. Aromatiċi għax għandhom riħa qawwija l-weraq tagħhom jarmi, riħa qawwija. Ħafna nies toġobhom, minnhom tant jintoġbu, pereżempju tal-bużbies, illi nikluħu ġvera żerja tal-bużbies, kulħadd jieħob jagħmilha mal-patata tal-forn u hekk, u hemm min jikoll il-qalba tal-bużbies u kollu issib tixtri għall-bejħ ukoll. Għalfejn dawk il-pjanti jagħmlu dik ir-riħa qawwija. Kirħawija ma jagħmlux biex jiġbdu l-insetti, għax l-insetti jagħmel fjuri jiġbduhom veru, imma r-riħa dik ar-riħa tfisser għax il-pjanta probabbli kollha toma wkoll, kif nafu mill-bużbies u ġvera. Dik ir-riħa u dik it-toma iddejjaq lill-annimali illi jieklu dawk il-pjanti. Tipprova jaqtaw qalb l-annimali illi jieklu sara lilna joġobna ir-riħa. U forsi anke t-toma. Ma mhux il-kulħadd. Il-moża, ara kemm ngħidu l-moża tikol kollox, tikol il-karti, tikol il-kartun, tikol il-plastik, nispera li hemm miskina. Però jekk tiġi biex tiekol minn dawk il-weraq ta' dawk il-pjanti aħna ngħidu xi ħata satar, il-moża dak iddejjaq. Mela dak ir-riħa tfuq li jagħmlu l-pjanti mhux qiegħda għall-gost tagħna, imma hija protection, hija defense kontra dak is-snien u dak l-ilsien tal-mos. Alright, qed insemmu l-bużbies, hawnhekk għandna kuġina oħra, kuġina tal-bużbiesa din, u qed inġibu hawnhekk għax din jgħidu l-alferla, probabbli tafu xi rajtu bħala xi hija pjanta komuni ħafna. Però m'għandix ir-riħa li għandu l-bużbies, m'għandix riħa tista' tgħid. Li hu interessanti li din il-pjanta hija wkoll endemika f'Malta, mhux hekk biss, imma minnix ħafna nafu li hija endemika, ta' dejjem isir studju fuqhom il-pjanti. Din il-pjanta sa xi sentejn ilu, xi ħaġa konna għadna minnha li hija l-istess pjanta li ssib l-Ewropa, li ssib it-Tunezija, però xi ftit snin ilu xi studjużi Italjani ħadu xi samples minnha din pjanta, ħadu l-żerrija, ħadu l-weraq, ħadu l-fjura u qabluha ma' pjanti
minn għalina bħala illi mill-Italja minn postijiet oħra u sabu li fil-fatt il-pjanta ta' Malta hija differenti sew mill-pjanti mill-ferla ta' Malta hija differenti sew mill-ferla ta' Sqallija. U bekk fil-fatt hija saret endemika. L-Ingliż qasadna nsejħula giant fennel din ta' Malta, sirna nsejħula Maltese ferrule, ara Maltese anke l-isem tagħha scientific. Biċċa ta' blata kull manna, ħafna nies u xorta għandna l-pjanti endemiċi. Għaw xi 80 minn għalija. Speċi ta' pjanti u annimali ma noħodix bi-kbira, biċċa l-kbira minnhom huma affarijiet żgħar ħafna xi insetti u hekk. Imma huma xorta endemiċi, ma għandna l-gremxula sa frattantu. Laqgħet insemmu din il-ferla hemm storja ħelwa marbuta magħha, storja leġġenda minn żmien il-Griegi, darba fil-bidunet konna semmejna l-leġġenda tal-Ħannewija. Tal-Ħannewija u l-kolonni. Dik hemm storja fuq din il-pjanta, dik tafu li tagħmel pjanta tagħmel zokk twil u tagħmel zokk b'saħħtu. Ħafna dak il-zokk tal-ferla. Dana il-leġġenda tgħid li dana l-Griegi kienu jemmnu fl-antik f'ħafna allat, dawn l-allat kienu jkollhom xi jgħidu mal-bnedmin u jgħiru għalihom u jiġġieldu daqajhom il-ġid, daqajhom id-deni, jinkuhom, jittantawhom u fixkluhom. Wieħed minn dawn l-allat kien jismu Prometheus. Kien però iħobbhom lill-bnedmin u kien jixtieq jgħinhom. U l-kap tal-allat Zeus kien qallu murejnhom u ħsiebhom basta ma tallimhomx kif iqabdu n-nar. Għax dak huwa sigriet li rridu nħallu għalina l-allat biss. Dana Prometheus però tant kien iħobb lin-nies illi iddeċieda li xorta bil-moħbi jgħallimhom kif iqabdu n-nar u x'għamel biex joħdilhom in-nar minn fuq Mount Olympus fejn kienu jgħixu l-allat mingħajr ma jinqabad. Sab zokk tal-ferla, qabad zokk tal-ferla. Issa l-zokk tal-ferla minn ġewwa jkun fiha ħafna isu fibers, isu ħjut illi jekk tqabbadhom jibdew jaqbdu, però l-pjanta minn barra tibqa' ħadra. Hemmhekk qed taraħ ta' parsi għandu zokk f'idejh, għandu anke daqsxejn duħħan ħierex minn fuq u bil-moħħbi inkiss mar u għallem lin-nies tom il-rigal tan-nar biex in-nies ikun jistgħu jsajru, ikun jistgħu jieklu, ikun jistgħu jieklu l-laħam msajjar, jistgħu jaraw bil-lejl, iżommu sħana bil-lejl fil-kesħa meta ma jkunx hemm sħana. Alright. Sintendi dak miskin bata ħafna Prometheus talli kiser il-liġi l-ordi ta' Zeus għax spiċċa kienu salbuh ma' montanja. U affarijiet oħra maħja ma nidħlux fihom. Għax krudili. Alright. Annimali ieħor kulħadd jaf x'inhu x'wera l-kamaleonti, l-iktar ħaġa famuża tiegħu dan li jbiddel il-kulur, kemm u jbiddel il-kulur hawnhekk qed naraw sitt ritratti. Iswa annimali differenti li fil-forma, minnu ċar ħafna bla dbajja. Ekku. U jbiddel il-kulur. Il-kamaleonti minħabba li jew skont il-burdata, skont ikun xi rrabjat, skont ikun happy, skont ikun qed jibża. U anke skont it-temperatura, skont iż-żmien tas-sena wkoll, ħafna drabi fix-xitwa jkun skur, ħalli kemm jista' jkun jassorbi sħana tax-xemx. Okay. Ma kif taraw il-kuluri huma ġeneralment aħdar, kannella, kuluri li ħajara madwaru fin-natura. Ħafna drabi n-nies issaqsuni meta nkun qed nitkellmu l-kamaleonti, jekk ikun fuq xi ħaġa ħamra, imut u ġera l-kamaleonti, din hija ħrafa li nisimgħuha spiss, ma fil-fatt ma jiġrilu xejn. Kamaleonti il-kuluri ma jagħmlulu xejn. Nisma' stejjer ta' nisma' li jibda jwerzaq, nisma' li jibda jbiddel il-kuluri, isir kulur il-qawsalla, jibda biex jipprova jsir aħmar, jaqalu dembu, fil-fatt ma jaqalux dembu l-kamaleonti mhux bħal alla volja hum ir-razza tal-gremxu, imma da ma jaqalux dembu. Jew anke jintefaħ u jisplodi, ma ġibx wieħed jisplodi għax naħseb li jiġi daqsxejn disgustanti. Jintu kost jivvintaw, naħseb kultant ngħid in-nies. Fil-fatt ma jiġrilu xejn minn dan. Tal-kamaleont jekk jara xi ħaġa ħamra ma jafx li forsi jibżax daqsxejn minnha u jwarraq, imma ġeneralment mhux se jaffettwa l-ebda kulur, okay? L-ikbar għadu tal-kamaleonti huwa fil-fatt il-kesħa. Il-kesħa miskin ma tantx għandu difens kontra tagħha. Ħaġa oħra li kultant nisimgħu n-nies jgħidu jew tismagħhom jgħidu l-asafar fejn jgħixu l-asafar, meta staqsi fejn jgħixu l-asafar, jgħidu l-asafar jgħixu fil-bejta. Mhux eżatt. Hawnhekk għandna sfur tal-bejt u hemmhekk fuq il-lemin għandna sfur tal-bejt ħdejn bejta li qiegħda mibnija ġew arblu tad-daw.
kif tafu ġvera kif tkellimna xi episodji ilu, il-bejta jibnuha l-asafar biex fiha jrabbu familja. Once li l-familja tkun kibret, once li l-frieħ, il-flieles kienu kibru u tellew ir-rix, mill-bejta joħorġu jkollhom ġen biex joħorġu għax tibqa' tesaħħom għax ikunu kibru. Jkollhom ġen biex joħorġu jmattru ġun ħajhom jitalmu jtiru jitilqu l-bejta tibqa' fojta. Ġifieri l-asafar ma jgħixux fil-bejta, l-asafar il-bejta biss jużawha isu bħala kot sakemm bħala prem sakemm iż-żgħar tagħhom jibra l-ħares tibqa' tgħix ġol kott. Mhux vera, safar tgħidu fejn jgħixu l-asafar, jgħixu kullimkien mhux vera, minnhom jgħixu fil-muntanja, minnhom jgħixu ma' xmajjer, minnhom jgħixu fis-siġar, minnhom jgħixu fil-beraħ u fl-għaliji. Okej, għaddu l-ħajja tagħhom. Dak asfur tal-bejt hemm qed jinħasel u mhux moħħu biex imur lura fil-bejta żgur. U fl-għaxija jinġabru xi siġar biex jorodu. Okej, jiġifieri l-asafar mhux vera fil-bejta jgħixu, l-asafar jgħixu fl-ambjent tagħhom. Okay, il-bejta jużawha biss biex jirabbu l-familja. Oħra li nisimgħu fuq il-Peter Ross. Meta staqsi Peter Ross f'liema żmien tas-sena jiġi, jgħidulek jiġi fil-miliet. Forsi dena xogħolok, forsi ho. Li besta fader. X'jaħsbu n-nies. Vera fil-miliet ikun hawn Peter Rossi, imma il-Peter Ross mhux fil-miliet biss kif nafu il-Peter Rossi u ħafna safar jmorru minn pajjiż għal ieħor minħabba li tkun il-kesħa, li tkun seta' għall-kesħa f'pajjiżhom u għal żmien il-ħarifa jitilqu minn pajjiżhom u jmorru jfittxu artijiet oħra fejn ikun iktar sħana, fejn ikun jistgħu jkunu iktar komdi biex fejn jgħaddu x-xitwa. Allura Peter Ross hawn Malta mhux biss fil-miliet jiġi, imma jiġi fin Ottubru, meta f'pajjiż jkun diġà forsi tagħmel ix-xita, forsi jiksaħ flaxija, jibqa' hawnhekk f'Novembru, jibqa' hawnhekk f'Diċembru, inkluż fil-miliet, jiġifieri għall-Christmas party nistgħu nistidnuh. Jibqa' hawnhekk f'Jannar ukoll għax tkun hija l-eqel tax-xitwa, anke fi Frar, u mbagħad sa Marzu. F'Marzu mbagħad kif tafu tibda tieħla r-rebbija, jibda jisħon it-temp u anke f'pajjiżu minn fejn ikun ġie it-temp ikun diġà qed jibda jirranġa, allura mbagħad isu wara Marzu ma narawx iktar il-Peter Ross. Okay, mela mhux vera, il-Peter Ross jiġi fil-miliet, imma jiġi u jaqgħod hawnhekk 6 xhur sħaħ minn Ottubru sa Marzu, nofs sena idhom hawnhekk il-Peter Ross. U minnhom anke jibqgħu xi ftit ħafna hemm xi ħadd taqali qed janni fil-fatt. Xi ftit jibqgħu hawnhekk għas-sajf ukoll jekk ma jkollhomx għaġla jekk jew pereżempju ma jkunux ħajbejtu, kultant jibqgħu fl-istess post. Issa s'issa dak l-affarijiet li smajna kien ftit ħrejja fl-ismajna u għejdut huma affarijiet kurjużi fuq l-annimali u imma li ma jagħmluhomx li huma harmless, ma jagħmlux ħsara. Però mbagħad kultant hemm xi għejdut fuq l-annimali fuq il-pjanti li jistgħu jagħmlulu ħsara l-annimali, jista' jtuh isem ħażin. Pereżempju waħda minnhom hija l-wiża. Il-wiża ma tantx qed nisma' ngħid il-wiża jxerdu l-mart tal-ġilda u veru xejn. Okay. Nanna kienet taħlef pereżempju il-wiża qed tiklilha l-galletti, jiklu l-pjanti. Il-galletti huma dak il-pjanti bil-weraq tont, tiġver ħafna drabi kienu jpoġġuhom fil-ftieħi. Okay, mhu veru xejn, il-wiża kif nafu hija predatur tfisser din tiekol annimali oħra, tikol nemus, tikol insetti, tikol dubbien, tikol kamla, tikol brimt. Imma ma tikolx pjanti, għaseb qed tmut bil-ġuħ li tkun mdawra bil-pjanti, ħadd tmut bil-ġuħ għax pjanti ma tikolx. Xur jekk in-nanna kienet issib il-toqob fil-galletti, tibebbux probli kien ikun. Mhux il-wiża, imma kienet tara xi wiża tilha mal-ħajt tgħid hemm wara ħdak. Dak dik qed tikoll il-galletti, hemmhekk qed naraw żewġ wiżat hemmhekk ara fuq iċ-ċipress, mhux qegħdin fuq iċ-ċipress biex jieklu ċ-ċipress, jixxemxu hemmhekk. Jista' jistaħbew ukoll. U hemmhekk jistaħbew ukoll. Imma mbagħad flaxija joħorġu jieklu jfittxu xi insetti. Dawn huma żewġ reptiles oħrajn, il-gremxula li ltqajna magħha diġà u x-xaħmet l-art fuq il-lemin li wkoll jieklu insetti bħalma tiekol il-wiża. Ix-xaħmet l-art ukoll miskien kultant ikollu daqsxejn fama għax minħabba li jismu xaħmet l-art u jarawh in-nies leq min jaħsbu midluk bix-xaħam. Kultant anke isem jagħmlu ħsara mal-miskien. Xaħmet ġiet minn ħaxkemm għax xaxkem bejn jista' jkun. Jew kellha xi leq. Il-leq għax għandu scales, il-leq u ħafna polished. Mhux għax midlooking xi ħaġa. Aħjeb u s-sriep qed insemmu r-reptiles u qed insemmu l-isem ħażin naħseb is-sriep is-serb huwa wieħed mill-iktar annimali fid-dinja li għandu isem ħażin. U għaliex għax hemm xi sriep li huma jista' jkunu valenużi. Okay, issa f'Malta din problema ma teżistix. F'Malta għandna 4 razzett ta' sriep hawnhekk hawn 3 minnhom, fil-bqija tad-dinja hemm oħrajn. U hemm sriep li
jista' jkunu velenużi wkoll. Imma f'Malta b'xorti tajba m'għandniex. Amma nlifa hemmhekk fuq ix-xelluk jgħidulek ara dak l-insien. Imma dak l-insien kif tallimna mill-episodju fuq is-sensi mhux vera l-insien jitoħorġu biex is-serp iħoss is-sħana madwaru jkun jaf hemm xi ġurdien moħbi. Għandna l-qattus hemm fuq bajnejn ta' qattus u għandna s-serp l-istorja aktar komuni. Is-strib ta' Malta guys mhumiex velenużi, mhumiex perikolużi għal bniedem xejn. Fil-fatt huma protetti bil-liġi għax fil-fatt bla ma jafu s-strib jagħtu servizz lil bniedem għax tgħix kemm jiklu ġrieda. Okay? Allora huma mħarsin bil-liġi. Mhux vera huma perikolużi guys. Annimal ieħor li kultant ikollu fama ħażina, dawn huma baħrijiet, mhux vera baħrija dik li bl-Ingliż jgħidu l-ammott. X'inhi l-fama hemm min joqgħod jgħidlek jieħi dak bad luck bad luck x'għandu x'jaqsam annimal mal-fortuna tal-bniedem. Dan min għadu jemmen forsi f'xi astroloġija affarijiet hekk forsi qgħod jagħmlu bil-bad luck u l-fortuna tajba, fortuna ħażina, ara x'għandu x'jaqsam jidħollok baħrija ġoddar, ara x'għandu x'jaqsam iġġiblek il-bad luck. Mu bad luck xejn dak jidħlu għax ikun raw xi dawl, ikun raw xi lampa u jidħlu iduru madwara. Imsejker ma jispiċċaw jintilfu ħafna drabi jmutu. Okay, mela l-baħrijiet ħobbuhom ukoll guys. Ħafna minnhom joħorġu bil-lejl, imma hemm kwantità kbira, ħafna iktar milli hemm frieda. Annimal li kont nitwerwer minnu meta kont żgħir dan il-ġurat. Għax in-nies kulħadd kien iwerwirni, ara dik is-sikkina, x'sikkina dik siequ. U dik mhix sikkina xejn dak il-labar li għandhom ishom labar li għandhom ma saqajh. Dak qegħdin hemmhekk biex joqgħod iħokkom ma zaqqu u joqgħod jagħmel dak il-ħsejjes kif jagħmlu il-ġurati. Ġifieri dika la hija sikkina, la hija furketta u laqas hija marfa, okay? Dik hija biex ngħidlek strument tal-mużika miskin, u nies joqgħdu jitwerru minnu. Tibżgħux lill-ġurati. Kemm merijiet għax ma nifhmux in-natura ta'. Allura dak li jkun jara ġurat oqtol xi dik is-sikkina u jħassra. Xi ġmiel, kollha pjanti selvaġġi, kollha wild flowers. Okay, kollha jagħmlu l-fjuri. Issa sfortunatament meta l-fjuri jikbru fil-kampanja, meta jikbru waħedhom, ħafna nies għandhom speċjalment ikunu għadhom ma fetħux il-fjuri ħanejdu hekk. Ħafna nies jirreferu għalihom bħala ħaxix ħażin. Din hija frażi li jiena kolli bdiet inħabbat rasi mal-ħajt kull darba li nismagħha. Ħaxix ħażin. Ħażin għaliex għax ma ħawiltux int, għax ma żrajtux int. Dan huwa frażi ħaxix ħażin ngħiduha għax il-bdiewa meta jikbrulhom daw il-pjanti qalb il-kaboċċi u l-ġdur u l-ħass fil-flelieqi, il-bidwi iħoss forsi bżonn li jneħħihom biex il-leruq tagħhom daw ma jieħdulux is-sustanzi tal-pjanti l-oħrajn. Għalhekk forsi huma ħażin, imma iktarhom jikbru fil-kampanja fuq ix-xari mal-ġnub tat-triq. X'qed jagħmlu ħażin? Qed itellgħu dak il-fjuri biex jiġbdu l-insetti biex jiġbdu n-naħal. Appart il-ġmiel, appart il-ġmiel. Pereżempju hawnhekk ara din hija fjura, din mhux selvaġġa, din hija fjura tal-araq aħmar u tal-araq aħmar. U hemm sinten din naħal qiegħed idakkara, imma dik il-fjura ma tantx tgħix. Ara meta ġurnata. Meta titbiel dik il-fjura meta tinxef. Imbagħad in-naħal iridu jsibu pjanti oħra. Għalhekk imnalla jkunu il-pjanti selvaġġi, għalhekk aħna fil-fatt ngħidulu ħaxix selvaġġ, mhux ħażin, ħalli n-naħal mbagħad ikunu jista' jsibu xi jieklu meta ma jsibux. Anke l-bidwi stess jaqbillu li jkun hemm ħaxix selvaġġ. Żgur, inkella n-naħal jista' jmut bil-ġuħ. U ħafna naħal imut bil-ġuħ, apparti kemm minnhom imut bil naħsbula mal-annimali, għax aħna d-dinja rridu nixxerjawha ma' ħafna annimali u pjanti oħrajn. Dana fil-ġardina tagħna hawnhekk f'għamilna ftit ġebel l-ewwel hemm għax nafu li l-ġebel meta jisħon bix-xemx, gremxura tħobb tixxemmex, tħobb tintefa' fuq ħalli toqgħod is-saħħan żaqqa wkoll xi tlifna b'daqshekk billi hemm 4 ġebliet. Okej, anke ħitant waħħal xi ħaġa mal-ħajt, għandek il-wiża se jqogħdlok warajha, dak imbagħad flaxija dik il-wiża toħroġ u tibda tixkuma l-annimali li ssib mal. M'hemmx għalfejn tkaħħal kollox bl-isat, għax toħloq dawn li jkun hemm xi toqbol ġor ċaċċis u hekk ma jimpurtax, jista' jgħix il-brimp hemmhekk. Ikollok natura sħiħa ekosistema mhux għalfejn il-ġnien ikun isek qiegħed ġewwa. Siltendi pjanti selvaġġi, speċjalment pjanti li jagħmlu fjuri minn staġun għal ieħor ħalli n-naħal u żnażan u l-insettu ħafna insetti oħrajn u frieqet u hekk ikollhom xi jieklu u xi jxorbu matul is-sena kollha. Okay? Anke xi pile ta' skuk. U dan kellna pile ta' skuk hawnhekk qed jistenna qiegħed jitmermer ftit biex isir kompost ħalli jmur jifforma parti mis-sustanzi tal-ħamrija, il-gremxur xalar joqgħod jiġri qalb dak il. Mhux hekk, din xi ħaġa li skoprejnija għaliex inti meta tkun tħobba n-natura,
inti tibda titgħallem ħafna minnha għax tibda tosserva affarijiet li ma kontx taf. Meta ħallejna dal-Pied Cook, tallimna xi ħaġa, arawha din. Kellna Pied Cook fil-ġinni qiegħed jiqdana, qiegħed nistennew jinxef. U wara x'sibna. Ngħidula naħal tal-ġonna da jgħidulu xi digeru bini. Dawn mhux qegħdin iżuru xi fjuri kif tara qed ipoġġu fuq zokk niexef daw. Daw skoprejna li dawn qegħdin sorry. All right? Qegħdin isibu post fejn jorqdu. U għal xi raġuni qegħdin kollha jridu jgħoddu fuq l-istess biċċa zokk issara kemm hemm miljuni ta' skuk oħrajn li ara li ħorx bis-sieq, m'hemmx il-quddiem tħallina. Għax dak biex joqgħod irid. Jekk iqabdu geddu, iqabdu x-xeda. Issa ħajhom joqgħod fl-aħħar għandna l-kalma raqdu. Xeħlew dak. U dak huwa sabiħ meta inti tistudja n-natura, meta inti tosserva n-natura, tibda ssib affarijiet li ma tafx x'inhu jiġri, ara tibda ssaqsi. U meta ssaqsi ma tibda titgħallem u tibda tfittex, jekk ma tosservax, ma tiġikx kurżità u ġvera. Għalhekk aħna nħajrukom ħafna tissieħbu fil-klabb, kif nafu li hemm anke semmija li daħlu membri. U naqdu mal-mijiet oħrajn li ma ta' tfal ukoll li ma membri fil-klabb kuttaf, ħalli dejjem titgħallmu iktar. Iktar ma nitgħallmu fuq in-natura, iktar nistgħu ngħinuha guys. U biex titlu membri kif tħassol titlu fil-website tal-BirdLife Malta u hemmhekk tistgħu tissieħbu. Wasalna fl-aħħar tal-programm, llum nispera li jogħġobkom kien daqsxejn mhix meċċa, taħlita sħiħ. Okej, b'ħassoltu nirringrazzjaw lil min ħallina nużaw tagħna permess nużaw ir-ritratti tagħhom, grazzi ħafna u grazzi wkoll l-istaff mill-uffiċċju tal-BirdLife biex li tikkoordina. Issa. Mela, di darba ħawwadnihom sew. Veru? Iva. X'ħaswa patata mollija jew. Mela, ħana x'ħasbuha. Għax issa ġekket potato wara. Mela, kienna min ħaseb li huwa acorns. Kienna min ħaseb li grotta. Ġebla, anzi ġebel grotta ġar. U kienna min qalilna trafel. Trafel li tip ta' mushroom. Tip ta' mushroom. Vera jisom trafel. Imma Malta m'għandniex trafel sa fejn nafhom. Ekku vera, ma. Imma il-biċċa li trita biss qatawha vera ħawadnew u dan mhux oġġett rari. Elena Bellocca qaltilna li siġra dik. Vera parti stramba minn siġra, ma dik hija siġra tant ħarru. Tant għandha żmien li saret hekk biż-żmien u dika beda titkabbar ishom fafet hemm ishom dana u mazzok, ara ħadna konna daqsxejn kattiv, ħadna biċċa allura tkun daqsxejn triki u nkella jekk tagħmilha easy u x'gost fiha. Orajt irħanna rridu dejjem naraw l-immaġinazzjoni ta'kom taħdem. Ġimgħa d-dieħla forsi nagħmlu daqsxejn effett. Ma forsi Forsi. Hawnhekk għandna tal-ġimgħa l-oħra u l-caption game mhux vera għandna dan il-swejda hawnhekk qiegħda tħares lejn ir-reflection tagħha fuq mhux proprja tħares lejn ir-reflection ta' fir-ritratt inqabdet hekk. Okej, kellna xi ġibijiet interessanti u ħelwin, okej, aħna qbadna żinna waħda sfortunatament anonima. Kemm ġini ħażin xahar illum xahar dak rix għandu m'għandux xahar, ma insomma. Mela għandu parti style bil-ġel. Tajjeb, ġie ħellu insomma. Proset u grazzi minn kien u l-kull min ħasem. Għal-ġimgħa d-dieħla wkoll għandna għasafar, id-darba qegħdin f'pożizzjoni daqsxejn differenti, hemmhekk għandna frass servjant fuq ix-xelluk, probabbli għandu xi familja dak qed jiddefendi l-iżżar tiegħu u fuq il-lemin għandna grett abjad. U qisu hemmhekk għandna xi daqsxejn tal-inkwiet bejniethom. Allura għandna żewġ bubbles hemmhekk f'idejkom biex tixxalaw x'taħsbu illi jista' jkun qed jgħidu lil xulxin daż-żewġ asafar. Ibatulna tweġibiet tagħkom fuq il-link li se nippostjaw fuq Microsoft Teams tal-waqt wara l-programm tal-Ingliż li ħajġi nofsi oħra. U nfakrukom li l-email tagħna huwa dinjawaħda@birdlifemalta.org. Facebook page tagħna wkoll jibqa' dejjem jibqa' mhux darba fil-ġimgħa biss imma kuljum, ħudu sehem fil-logħob li jkun hemm mal-familja. Dejjem il-like. Jagħmlulna like. Mela, tajjeb.
Mela, daqshekk għandna likom illum, issa qed tistaqsuna jekk hux se jkun hemm programm ieħor u sa meta se nibqgħu għaddejjin u nista' ngħidulkom issa. Fil-fatt il-ġimgħa d-dieħla se jkun l-aħħar episodju minn din is-sensiela, ħadna qed nieħdu gost ħafna. Ħafna. Speċjalment bil-feedback li nieħdu minn għandkom u t-tweġibiet u l-mistoqsijiet li ssaqsu li qed juri ħafna interess. U neħdu gost li jistajna ngħinukom b'xi mod jew ieħor, okej? Mela. U ngħinu aktar ma nitalmu fuq in-natura kif rajna anke f'dal-programm stess, iktar nistgħu ngħinu, aktar nkunu nistgħu nafu l-fatti, ħalli nkunu nistgħu nkunu f'pożizzjoni biex ngħinu lill-ħbib tagħna l-annimali u l-pjanti. Okej? Allum ma baqgħna xejn iktar xi nżidu, okej, f'isem il-BirdLife u dinja waħda. Niltaqgħu l-ġimgħa d-dieħla ngħidulkom ciao. Bye.